ma jweġibx, iżda ma jiċħadx. Mistoqsija sempliċi għal-eks impjegat tal-HSBC li għal xi raġuni il-Ministru Carmelo Abela ma kienx komdu jwieġeb. Fil-passat kellek aċċess għall-issuing ta' Kotek cards jew temporary Kotek cards fl-HSBC? Mela, jiena mhux qed hawnhekk biex noqgħod niddiskuti l-issues tal-ħidma tiegħi ġewwa l-bank. Mistoqsi għal darb'oħra b'mod dirett minn Net News jekk kellux aċċess li joħloq access cards tas sistema tas-sigurtà fl-HSBC meta kien impjegat tal-bank, il-Ministru reġa' ma wieġibx. Min nista' noqgħod nilgħab għall-logħba tal-esponenti f'dan il-Partit Nazzjonalista u l-kriminali biex jippruvaw joħolqu l-aġenda tagħhom. Kellek jew ma kellekx iva jew dik kull marrit kelli jew ma kellix aċċess. Dawn mhux affarijiet niddiskutihom fil-pubbliku dwar il-ħidma tiegħi li kelli fil-bank. Dan in-nuqqas ta' risposti mill-Ministru Abela jaslu wara li fl-aħħar jiem issejjaħ fid-depo tal-Pulizija fejn jidher li kien interrogat brabta mal-attentat ta' serqa u l-isparatura fuq il-bank HSBC lura fl-2010 meta dak iż-żmien Carmelo Abela kien impjegat tal-istess bank. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru qed jiġħad kwalunkwe involviment fl-attentat iżda Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu, flimkien mal-Aħwa De Giorgio qed jibqgħu jorbtuh ma' dan il-każ sensittiv. Fl-aħħar jiem kien żvelat kif il-Pulizija għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom dwar l-attentat ta' serqa fuq il-Kwartieri Ġenerali tal-Bank HSBC 11-il sena ilu fejn kienu sparati 14 il-tir fil-konfront tal-Pulizija. In-nuqqas ta' deċiżjoni minn Robert Abela qed tiġbed il-kritika ta' ħafna kif il-Prim Ministru ta' pajjiżna qed jagħżel li jħalli dan il-kapitlu miftuħ beraħ. Kollox qed jindika li Robert Abela mhux komdu jissospendi lil Carmelo Abela mill-kabinett sakemm jitlestew l-investigazzjonijiet. Bl-istess Ministru jibqa' ma jissospendix ruħu. Dan jikkontrasta ferm ma' każ separat fejn id-deputat Rosien Kutajer issospendit ruħa mill-kabinett tal-Labor sakemm titlesta investigazzjoni fil-konfront tagħha. Allura m'għandix inżid ma' tweġibiet li tajna. Fer fuq Rosien Kutajer imma li għamlet hekk. Fer fuq Rosien Kutajer, Ministru. Fl-aħħar jiem mistoqsi minn Net News Carmelo Abela insista li l-każ tiegħu hu differenti. Ministru, għalfejn il-Prim Ministru qed jimxi però b'żewġ rigi differenti? M'hemm l-ebda riga differenti, il-każ fil-każ tiegħi m'hemm l-ebda prova ta' xejn kif qal il-Prim Ministru dawn huma kollha allegazzjonijiet u gideb u kalunji, u allura m'hemm l-ebda prova ta' xejn fuq dak li kollu qed jingħad. Ħadd ieħor hemm xi prova? Le, mhux ma tlekx hekk u tikkwotani ħażin. Inti għamilt referenza għal każijiet oħra, dan mhux każ bħall-oħrajn. Kien Kutajer, Net News.